600,000 euro daqshekk jiswa l-kuntratt ta' 8 snin għal kiri ta' Qatar House fil-Bla tal-Bajda lill-Arms Limited. F'xogħlijiet fuq dan il-bini l-Arms nefqet €1,100,000 oħra. Minkejja dan iżda l-uffiċċju l-antik tal-Arms ta' Ħalluqa għadu miftuħ. Fil-fatt tal-tweġiba l-mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Gino Kawki intqal li għalissa l-ħaddiema tal-Arms għadhom maqsumin bejn iż-żewġ uffiċini, dak ta' Qatar House u dak ta' Ħalluqa. Sa dan it-tant il-problema ta' kontijiet żbaljati mibgħuta mill-Arms għadet tippersisti u dan minkejja li fuq is-software tal-Arms intefqu €2,750,000. Sensiela ta' mistoqsijiet parlamentari tad-deputat Laburista Silvio Parnis jitfgħu dawl fuq din ir-realtà. Każ minnhom jikkonċerna persuni li minħabba żball irċevew kont tal-fuq minn €1,000 meta s-soltu l-kont kien ikun ta' €100 fix-xahar. Każ ieħor huwa dak ta' kont li s-soltu kien jiġi €22 fix-xahar iżda minħabba żball ġie €11,700 fix-xahar. Każ ieħor huwa ta' anzjan li s-soltu kien jirċievi kont ta' mhux aktar minn €200 li iżda spiċċa rċieva kont ta' €1,700. Mistoqsijiet parlamentari oħra jikxfu wkoll każijiet ta' familji li jdumu xhur sħaħ jistaqsu biex jirċievu kont tad-dawl biex imbagħad jirċievu numru ta' kontijiet f'daqqa.